18 persuna ġew immultati wara nqabdu fil-fatt mill-Pulizija jagħmlu festin fl-inħawi tal-White f'Baħar Iċ-Ċagħaq. 5 minnhom inqabdu wkoll bid-droga. Il-Pulizija marru fuq il-post tal-ħabta tat-tlieta u nofs tal-ħadd filgħodu u hekk kif semu mużika minn xi kmamar daħlu sabu 18 persuna li jinkludu l-organizzatur tal-festin u d-DJ. Il-Pulizija għamlu tfittxijiet u sabu basket li kien fih borza pilloli suspettata droga ecstasy kif ukoll miżin u xafra moħbija fuq raġel ta' 25 sena u droga suspettata kannabis fuq mara ta' 36 sena. Il-Pulizija kellha suspett li hemm iżjed droga moħbija u għalhekk issejħu fuq il-post membri tas-sezzjoni tal-klib tal-Pulizija fejn minn tfittxijiet li saru nstabet iżjed droga suspettata ħaxixa tal-kannabis, raża tal-kannabis u bod bitraċċi ta' droga suspettata kokaina. It-18 persuna ttieħdu fl-Assa ta' San Ġiljan u wara aktar tfittxijiet fl-Assa instabet aktar droga suspettata kannabis fuq 3 irġiel ta' 26 sena, 28 sena u 31 sena. Il-5 persuni li nstabet id-droga fuqhom qed jinżammu arrestati filwaqt li l-persuni l-oħra ġew infurmati li ser ikunu qed jiġu mħarka b'rabta maksur ta' avviż legali. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Audrey Demikoli li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri rringrazzja lill-Pulizija tal-ħidma tagħhom. Raġel ta' 27 sena residenti Bormla jinżamm arrestat wara informazzjoni li waslet għand il-Pulizija brabta ma' traffikar ta' droga. Kienu ftit wara s-sitta tas-sibt filgħaxija meta l-Pulizija bdew isegwu vettura tal-għamla Mitsubishi Shogun għaliex kienet infurmata li s-sewwieq x'aktarx huwa armat b'arma tan-nar. Il-vettura twaqfet fi triq il-Kottonera f'Bormla. Allegatament is-sewwieq ipprova jaħrab bil-konsegwenza li ħabad f'żewġ vetturi tal-Pulizija. Kien hawn li l-Pulizija tal-SIU ħarġu lir-raġel u manettjawh. Fil-vettura nstabet arma tan-nar u maċeti, kif ukoll ma' 6,000 euro, flus kontanti u sustanzi allegatament kokaina u droga sintetika. Fl-istess waqt li sar l-arrest, il-Pulizija ċirkondaw żewġ residenzi f'Bormla, garax fil-Fgura u garax f'Witilajn. Minn dawn il-postijiet il-Pulizija levat ammont konsiderevoli ta' pakketti bid-droga kannabis, lesta traffikar, oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga kif ukoll ammont konsiderevoli ta' flus kontanti. Ġew elevati wkoll diversi armi tan-nar u konfiskati wkoll qatt ta' karozzi fosthom żewġ BMWs tal-persuna arrestata. L-operazzjoni ntemmet fis-satejn ta' filgħodu. 3 persuni oħra din jgħinu lill-Pulizija. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija ssoktaw il-ħadd flimkien mal-inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Audrey Demikoli, assistita minn diversi esperti sabiex tkun stabbilita l-kwantità ta' droga misjuba.